Il-ġimgħa filgħodu l-Partit Nazzjonalista ħareġ l-ewwel billboard tiegħu fit-toroq Maltin u Għawċin. Jispikka f'dan il-billboard, ikkopjat bl-eżatt minn billboard tal-Konservattivi Ingliżi 33 sena ilu, Q twil ta' nies. Is-sibt filgħodu f'anqas minn 24 siegħa b'mod immedjat tasal it-tweġiba tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista ħareġ 7 billboards differenti li l-koll juru l-kjuż twal ħafna li jeżistu illum riżultat ta' tmexxija ħażina ta' Gonzi PN f'ħafna oqsma differenti. Il-messaġġi fuq il-billboards jirriflettu realtajiet korol ħafna Maltin u Għawċin qed iħabbtu wiċċhom magħhom ta' kuljum. Is-7 messaġġi differenti fuq il-billboards tal-Partit Laburista. 4 snin nistenna operazzjoni. 3 snin nistenna permess tal-MEPA. Mill-2008 nistenna tnaqqis fl-income tax. 48 siegħa nistenna fil-kuridur tal-isptar. Siegħa nistenna tal-linja. Snin nistenna facilitator fil-klassi tat-tifla. 5 snin nistenna wieħed mis-7,000 job ta' Smart City.